Fil-qrend il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li Gonzi PN qed iżomm lil pajjiż fil-limbu biex jipproteġi l-interessi tal-klikka dejjem tiċkien ta' madwaru. Silenzju li qed iwassal għall-instabbiltà f'pajjiżna fi żmien ta' riċessjoni. Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista huwa l-bażi tal-gvern ta' pajjiżna. U meta għandek dik il-bażi li sa fejn nafu aħna, wara jumejn għadha ma tlaqqatx, u wara jumejn għadha ma tnifsitx, dik qeta iġġib minn nnifisha dak is-silenzju instabilità. U l-instabilità mhijiex tajba l-ekonomija u mhijiex il-mod ta' kif fi żmien ta' riċessjoni tikkumbatti dik ir-riċessjoni. Il-mexxej Laburista qal li l-Prim Ministru għadu lanqas irreaġixxa għall-akkuża li terz tal-grupp parlamentari tiegħu ma rridx jivvota miegħu fuq il-mozzjoni dwar Richard Kakija Caruana. Qal li kien jistenna reazzjoni u dikjarazzjoni mill-grupp parlamentari li kienet tiġħad din l-akkuża, iżda sissa ma kien hemm xejn minn dan. Joseph Muscat żied li minkejja li l-Prim Ministru ftit ta' żmien ilu ddikjara li nagħlaq kapitlu, din il-ġimgħa sar jaf li nfetħitlu enċiklopedija. Il-mexxej Laburista kompla jgħid li waqt id-dibattitu il-Prim Ministru b'mod formali u minkejja li kien jaf se jkun l-eżitu tal-vot iddikjara li l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni kienet takkuża lil Richard Kakija Caruana u konsegwentement lilu bit-tradiment u ksur tal-liġijiet. Dik il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li l-Prim Ministru interpreta hekk issa saret il-pożizzjoni tal-Parlament. U b'interpretazzjoni tal-Prim Ministru stess, allura l-Parlament issa ddeċieda li dan il-Prim Ministru ittradixxa u kisser il-liġi. Staqsa kif wara l-vot fuq il-mozzjoni, il-Prim Ministru jista' jibqa' jaħseb li l-pożizzjoni tiegħu hija tenibbli. Kif jista' l-Prim Ministru jaħseb li l-pożizzjoni tiegħu hija tenibbli meta għandu akkuża u issa pożizzjoni parlamentari tant ibsa fuqu. Għalli l-arroganza ta' Gonzi PN u disprezz lejn il-Parlament wara l-vot ħarġu anke fiċ-ċar fl-ittra ta' riżenja ta' Kakija Caruana u tweġiba tal-Prim Ministru, fejn Lorenz Gonzi qal li Richard Kakija Caruana biex jibqa' ftit jiem oħra fil-kariga, imbagħad qalu biex jibqa' ftit ġimgħat oħra u biex jattendi laqgħa tal-Unjoni Ewropea miegħu. Dan juri bil-provi kemm Gonzi PN sar klikka, grupp ta' nies żgħir fejn iħallsu l-ħafna biex jiklu l-ftit. Qal li l-Prim Ministru huwa ostaġġ tal-kilba tiegħu għall-poter. Joseph Muscat qal li l-pajjiż għandu bżonn gvern iffukat fuq l-oqsma li qed iħassbu lill-familji u n-negozji. Fosthom il-prezzijiet li fl-aħħar 4 snin għolew bid-doppju ta' kemm għolew il-pagi, il-kontijiet, ix-xogħol, il-pensjonijiet, l-edukazzjoni u r-riċessjoni ekonomika.